Il-Union tal-Qwiebel u l-Infermieri, l-MUMN, se tkun qed tiddikjara tilwima industrijali dwar is-sitwazzjoni f'Wonderland fl-Isptar Mater Dei minħabba tħassib serju dwar is-sigurtà ta' dawn it-tfal li qed jiġu trattati hemmhekk. Għal dawn l-aħħar 6 xhur l-MUMN konsistentament f'diversi istanzi tkellmet dwar kif il-kundizzjonijiet fis-sala Wonderland qed ipoġġu lill-pazjenti f'periklu. Fl-istqarrija huma spjegaw kif minkejja li Wonderland u Disneyland it-tnejn huma swali ta' tfal fl-Isptar Mater Dei bl-istess ammont ta' infermiera. Din ma tagħmilx sens hekk kif is-sala Wonderland tinkludi 6 sodot oħra ta' tfal li jkunu f'qagħda kritika. Madankollu, minflok żdient l-istaff tal-infermieri f'Wonderland il-management qed idura l-infermieri oħra li m'għandhomx l-esperjenza neċessarja mat-tfal u dan il-metodu qed iwassal biex ma jissolva xejn. Ifisser li mod isir xejn biex verament din il-problema tiġi indirizzata mill-eruq tagħha. Din il-prattika diġà tinkludi sitwazzjoni fejn l-infermieri speċjalizzati qed jitpoġġa pis kbir ta' xogħol fuqhom u li qed iwassal għalejja żejda kemm fiżikament u kemm mentalment. L-MUMN tenniet li tmexxija ta' din is-sala minflok qed tipprova tgħin lill-infermieri qed toqgħod komda fl-uffiċini tagħha u tinjora kompletament it-talbiet ta' din l-Union u mhux tirrealizza il-problema li din il-ward tinsab fiha. Fl-istqarrija il-Union żiedet tgħid li kien hemm sitwazzjonijiet fejn ma kien hemm l-ebda infermieri ta' esperjenza neċessarja biex jagħmel xogħlu f'din is-sala b'riskju kbir għat-tfal u fil-waqt li l-MUMN talbet għal diversi laqat ma' tmexxija dawn qatt ma aċċettaw l-ebda stedina. Il-periklu ta' tfal mhux l-unika nkwiet li għandha din il-Union hekk kif fl-istqarrija spjegat li hemm anke responsabbiltajiet legali li qed jintefgħu fuq l-infermieri. Kollu kaġun ta' subbervja u l-arroganza ta' tmexxija. Kien għalhekk li l-MUMN ma kellha l-ebda għażla oħra li tirreġistra tilwima industrijali fejn l-4 ta' Diċembru se jkunu qed joħorġu numru ta' direttivi bil-għan jissalvagwardjaw kemm lill-pazjenti tfal kif ukoll l-infermieri tas-sala ta' Wonderland. L-MUMN staħqet ukoll li dawn id-direttivi bl-ebda mod mhux se jkunu qed ipoġġu lill-pazjenti f'periklu.